Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Aqde fil-barra fil-font il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija nixtieq li llum namlu l-lezzjo divina tagħna billi nkomplu nirriflettu fuq l-istess xeni li jirriflettajna fil-programmi ta' qabel. Fija wisq teżuri x'wieħed jista' jitgħallem minna. Silta minn San Luqa kapitlu 5, versi 1 sa 11. Silta li se tkompli tħeġġiġna biex inkunu dejjem fiduċjużi f'dan Ġesu tagħna, biex bl-imħabba kollha nagħmlu dejjem dak li jixtieq minna. Ir-rida ta' Alla eżis semmija tenna ħalli nsibu lilna nfusna, ħalli nkunu sereni fil-paċi ma' nfusna u mal-oħrajn. U propju dan għaliex nafu li qed nagħmlu biss dak li jixtieq Alla minna. U dak li jixtieq Alla minna jekk inwettquh tafu x'riżultat jagħti riżultat ta' ferħ u tranquillità interjuri. Alla eżis semmija qatt ma jistedinna biex inkunu mnikta, biex inkunu mdejqa, anzi pjuttost dejjem jistedinna għal ferħ li d-dinja b'dak kollu li toffrilna mhix kapaċi tagħtina. Però dan il-mulej jrid ukoll dejjem jisfidana, jiċċalenġjana kif għamel lil Pietru tiftakru, aqde fil-barra fil-font qallu, u dan il-mulej jagħmlu propju biex iġalna niskopru dak li jixtieq minna. Ekku, jalla l-mulej Ġesu anki f'dan il-programm jagħti lili u lilek ukoll din il-grazzja, din ix-xorti li niskopru dak li verament irid minna. U għabis meta niskopru dak li jrid minna u nwettquh, eżis semmija li jissir fina verament il-bidla mixtieqa minnu. Konna qegħdin nirriflettu hekk u ħanfakkarkom ftit is-silta ta' meta Ġesu kien f'xati l-għadira ta' Ġenażaret, hekk fil-waqt li kotra kbira bdiet tros fuqu biex tisma' il-kelma t'Alla. Hekk Ġesu jara żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom, dawn ġa kienu qed jaslu ġbiek, marru jaqbdu l-ħud dawn u ma ġew lura bil-qoffa vojta. Imma nafu li għall-ordni li ta' Ġesu lil Pietru aqde fil-barra fil-font, Pietru obda din l-ordni u nafu r-riżultat x'kien. Hekk jaf jagħmel dan Ġesu tagħna. Tela fuq id-dgħajsa mbagħad li silfu xmun u r-riżultat kien li l-istorja ta' ħajjiet xmun inqalbet totalment. U hekk irid jagħmel miegħek illum. Il-mulej iva eżis semmija irid jitla fuq id-dgħajsa ta' ħajtek u ta' ħajti wkoll biex minna jagħmel kapolavur ġdid. Ejjew inkomplu nsegwu u nirriflettu flimkien din is-silta qawwija ħalli naraw Ġesu x'għamel u xi jrid jagħmel fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Illum. Smajna li l-kotra bdiet tros u tigranfa ma' Ġesu. Ejjew naraw hekk għaliex. Propju f'din il-lezzjo divina nixtieq nagħmel enfasi fuq din is-sentenza. X'kienet ir-raġuni li dawn in-nies igranfaw ma' Ġesu? U fl-istess ħin nirriflettu għaliex aħna daqqa nigranfaw u daqqa le ma' dan Ġesu. U x'inhi propju ir-raġuni li nagħmlu dan? San Luqa eżis semmija jagħtina din il-ġrajja famuża meta l-apostli biex ngħidlek għadhom qed jiltaqgħu u jsiru jafuh lil Ġesu. U mill-ewwel Ġesu jagħtihom din l-esperjenza qawwija. L-ewwel ħaġa din l-esperjenza f'liema kuntest tibda. Tibda f'kuntest ta' folla li tros fuqu biex tisma' l-kelma t'Alla. Kemm sabiħa hux in-nies li jrossu fuq Ġesu biex jisimgħu il-kelma t'Alla. Il-poplu ludi eżis semmija qabel il-miġġa ta' Ġwanni il-Battista u ta' Ġesu għamel mijiet ta' snin imċaħħad mill-kelma t'Alla, imċaħħad mill-profeta. Kien hemm ġuħ kbir għall-kelma u għalhekk in-nies bħalma ġara minn Ġwanni imma wisq iktar b'Ġesu igranfaw miegħu għaliex kienu mġewħin. Rassu fuqu biex minnu jieħdu l-kelma. Issa aħna nafu meta naqraw il-Vanġelu b'mod sħiħ li n-nies kienet tiġri wara Ġesu għall-kelma.
biex tfiq fil-fatt kulħadd kien ros fuqu, jippruvaw imissuh għaliex minnu kienet toħroġ qawwa illi tfejjaq il-kulħadd, għandna anke dak l-episodju sabiħ ta' dik il-mara li saħansitra misset it-tarf tal-libsa tiegħu. Għax messet it-tarf tal-libsa tiegħu b'fidi hija tfiq. Għandna n-nies illi jiġru warajh u jrossu fuqu allura anki għal-miraklu tal-fejqan u wkoll biex tkun meħlusa mix-xitan. Imma primarjament hija il-kelma u l-fejqan. Aħna semmija forsi jittini waħda tal-fejqan, fi żminijietna narfuha nifmuha sew, tiġina biex ngħidlek b'mod ta' estint naturali li fil-mart u l-problemi serji induru lejn Ġesu biex ifejjaqna għax nemnu li Ġesu ħaj u għadu jfejjaq. Pero għandna dak l-għaġġ għall-kelma tiegħu. Inrossu fuq Ġesu, niġru wara Ġesu, nigranfaw miegħu biex nitalmu kelmtu bl-istess mod li nimxu warajh biex aħna nfiqu u nirċevu l-fejqan. Tifmu nix ħażin ta' semmija. Mhux qed ngħidilkom ma nimxux wara Ġesu biex ifejjaqna. Ġesu qam mill-mewt huwa ħaj u għadu jfejjaq lilek illum mill-luġieħ ta' qalbek, mid-dnub tiegħek, mill-mar tiegħek, mill-problemi diversi tiegħek iva. Għadu bil-qawwa kollha ifejjaq. Però daqstant ieħor aħna rridu nimxu warajh għall-kelma tiegħu. Naħseb illum il-ġurnata hemm bżonn semmija niskopru ħafna mill-ġdid il-bżonn li niġru wara Ġesu, li nkunu għaċċana mhux biss għal Ġesu li jrid ifejjaqna, veru kif ġa għedna, il-mulej għadu jfejjaq, imma importanti nifhmuha li Ġesu għadu jitkellem. Ġesu għadu jrid jagħtina il-kelma qaddisa tiegħu. U allura aħna hekk rridu nistaqsu lilna nfusna jekk aħna għandniex dan l-għaġġ għall-kelma tiegħu. Jekk aħna aħniex verament nimxu wara Ġesu biex nisimgħuh ikellimna. Ġesu darba minnu fil-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 10 meta jitkellem fuq ir-rajjiet tajjeb jgħidilna in-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jimxu warajja. Jekk aħna parti mill-merħla ta' Ġesu verament, jekk aħna parti mid-dixxipli tiegħu għax id-dixxiplu li miexi warajh waħda mill-aktar affarijiet li jixtieq huwa illi jisma' il-mulej jikellmu. U aħna rridu nfittxu dak li Alla qiegħed jgħidilna. Irridu nisimgħu il-leħen tiegħu mhux biss fil-Knisja ta' meta nkunu join hands eyes down, imma rrid nisimgħu f'ċirkustanzi differenti, fil-mart, f'kull problema, anki fil-mewt. Kemm nixtieq li llum ninnutaw li din il-folla semmija qed tros fuq Ġesu, qed timxi warajh mhux tant biex tfiq minn xi ħaġa imma biex tisma' il-kelma tiegħu. F'Salluqa diversi drabi semmi l-folla kienet timxi wara Ġesu l-qaddistana biex tisma' l-kelma tiegħu u biex tfiq. Jaqadhom it-tnejn li huma flimkien. Insibu għadin tal-inqas darbtejn fid-deskrizzjoni li jagħtina li n-nies kienu jmorru warajh biex jisimgħu il-kelma tiegħu iva u jfejjaqhom mill-mar tagħhom, it-tnejn li huma. Imma jien inħoss semmija li jien u int illum stess hemm bżonn niskopru ħafna mill-ġdid il-bżonn li niġru wara Ġesu li nkunu għaċċana mhux biss għal Ġesu li jfejjaq mill-mart fiżiku li jsolvi l-problemi għal dan ukoll iva imma primarjament biex nisimgħu il-kelma. Ġesu għadu jitkellem, Ġesu għadu jrid jagħtina il-kelma qaddisa tiegħu. U allura hekk rridu nistaqsu fil-profond ta' qalbna. Jien għandi dan l-għaġġ għall-kelma tiegħu. Għandi verament ix-xewqa li nimxi wara Ġesu biex nisimgħu ikellimni. Kemm hija importanti semmija li jkollna din ix-xewqa li nisimgħuh. Hekk xi drabi hija ħasra weġa' kemm niltaqa' ma' niesek li l-għena tagħhom li jmorru fil-laqat illi jiġru wara Ġesu biskop wieħed imma biex ifiqu, imma mbagħad ma jinteressomx daqshekk mill-kelma tiegħu. Aħna għandna bżonn verament inħallu l-Ispirtu t'Alla ikebbes fina għaġġ għall-kelma u niġru wara Ġesu
għal-kelma wkoll. Ġesu eżis semmija ikellimna mhux biss fil-kelma, primarjament fil-kelma, però ikompli jkellimna permezz ta' ċirkostanzi ta' madwarna, permezz anki tal-Ispirtu li hemm ġo fina. Fl-Atti tal-Apostli fil-bidu jgħidilna li Ġesu kellimhom permezz tal-Ispirtu Santu. Huwa dettal qasir ħafna li aħna ħafna drabi naqbżuh. Ninsew li aħna kull ma rridu nagħmlu hu li nidħlu fina nfusna fejn hemm insibu jammar dan l-Ispirtu. Ġesu jkellimna fil-kelma, jkellimna permezz tal-Ispirtu, x'jiġifieri? U x'għandi bżonn biex Ġesu jkellimni permezz tal-Ispirtu tiegħu? Hemm bżonn li jien u int inkunu connected mal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Imma ħafna drabi dan aħna ma nagħmluhx u nitilfu il-ferħ veru. Nitolbu lil dan li mgħallem tagħna Ġesu biex jenna nagħmlu spiss dan il-vjaġġ interjuri ġewwa fina. Iva, eżis semmija, qalbek u qalbi huwa dak il-post l-orfa ngħidilha jien fejn jammar Alla. Imma aħna sfortunatament infittxu kullumkien barra ġewwa fina. Dan l-Ispirtu jkellimna wkoll permezz tal-Knisja, għax l-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja u permezz tal-Knisja. Kull darba li l-Knisja tallimna xi ħaġa huwa l-Ispirtu Santu li qiegħed ikellimna permezz tagħha, għax il-Knisja hija igwidata, hija mnebħa, hija aspirata u dak li l-Knisja tgħidilna, dak li l-Knisja tallimna huwa wkoll il-vuċi tal-Ispirtu fil-ħajja tagħna. Iva, inti parti mill-Knisja, allura tista' tkun il-mikrofon ta' Alla, tagħti l-kelma li jkun kelmek biha. Jista' iva dan il-mulej itik dan id-don biex jien tkun il-profeta tiegħu, taqsam l-esperjenza tiegħek mal-oħrajn. Anki hekk meta tkun miġbura qudiemu, jien naħseb intom daqs jiltaqgħu, nies magħkom jgħidulek itlob għalija. Issa int, jekk inti verament persuna maquda ma' dan li mgħallem għad-distana u tkun qiegħda qudiemu tgħidlu mulej, għejdli għandek xi kelma xi ngħid lil dik il-persuna, x'kelma santija. Importanti eżis semmija li ma nibżawx li meta nitolbu għal xulxin insaqsu l-Ispirtu li hemm ġo fina ħalli jtina xi kelma xi ħsieb biex naqsmu mal-oħrajn. Ma nibżawx nikkomunikaw mal-oħrajn il-kelma li dan il-mulej ikun tema lilna biha. Nistgħu nagħmlu ħafna ġid ta' fux. L-Ispirtu Santu jpoġġi jitnebbih tiegħu f'qalbna u f'moħħna. Eżis semmija, meta aħna nagħmluha qrib tiegħu, meta aħna nsiru nafuh, meta jkollna l-għaġġ li nisimgħuh, il-mulej ipoġġi ċertu kliem, ċertu xewqat fil-qalb tagħna, ċerta tnebbih, ċerta ispirazzjoni xi drabi f'mumenti li ma tkunx qed taħseb, li ma tkunx qed tistenna. U dawn Ġesu il-Qaddiż tagħna iridek tixxerjhom mal-oħrajn. Ejjew nifqu ftit eżis semmija ħalli nisimgħu silta mużikali ferm sabiħa li se turina kemm dan il-mulej jħobbna, jikkurana, jiddefendina, se jgħidilna anke meta inti ma tindunax bija, serraħ moħħok li jien qiegħed ma' ġembek. Nisimgħu s-silta sabiħa. Io sarò con te.
Ejjew eżis semmija nkomplu ftit riflessjonijiet fuq din is-silta qawwija u naraw x'tifsira għandu l-fatt li Ġesu juża id-dgħajsa ta' Pietru biex minna ikellem lil folla u llum qed ikellem lilna. X'jurina dan? Bella nafu li d-dgħajsa ta' Pietru kienet il-post tax-xogħol tiegħu, ġifieri kienet l-iktar ċirkostanza fejn Pietru d-dgħajsa kellu bżonna biex jaħdem. Ninnutaw li Pietru ma offrix id-dgħajsa mill-ewwel imma Ġesu qabatu bil-libertà kollha tela fuqha. Id-distanza daqsxejn ruħu mill-bajja sabiex mid-dgħajsa seta' jipritka. U jien naħseb hemm żewġ talimiet kbar li hawn aħna rridu nieħdu. L-ewwel ħaġa hi li Alla jrid juża dak kollu li aħna għandna biex ikun jista' jasal bl-affarijiet li aħna għandna anki għand l-oħrajn. U hawnhekk tajjeb li aħna l-koll kemm aħna nistaqsu ftit lil nfusna. Inti x'għandek li huwa tiegħek li lesta li tħalli l-mulej jużah biex bl-affarijiet tiegħek Alla jista' jasal għand ħaddieħor. U din m'għandix limiti eżis semmija x'tista' tkun. Jien naf li hawn min joffri anke l-ambjent tax-xogħol tiegħu biex jagħti ċans lil Ġesu jitla' fih il-post u minn hemmhekk in-nies jistgħu jiltaqgħu u jitpaxxew bil-kelma ta' dan li mgħallem. Kemm għandna eżis semmija persuni li jinvolvu ruħhom. Insaqsi lilek, int fuq ix-xogħol, kemm qed tħalli lil mulej jużak? Id-dgħajsa ta' Pietru jista' jfisser affarijiet oħrajn li jien għandi, hekk pereżempju illum hawn ħafna mezzi ta' komunikazzjoni u jekk inti mitla tas-social networks, Facebook, Twitter, Messenger, Skype u tant affarijiet oħrajn, tista' dawn tibda tużhom minn stess sabiex tagħti ċans lil Ġesu jitla' fuqhom ħalli minnhom Ġesu jwassal il-kelma tiegħu lil tant nies oħrajn. Għax dawn huma l-mezzi eżis semmija li anki aħna għandna llum. Basta ma jintużawx għal ħafna ħmerijiet u kumbenti żejda. Iva l-mezzi ta' teknoloġija huma bħal dgħajsa għaliex? Id-dgħajsa x'tagħmel? Id-dgħajsa Ġesu tela fuqha permezz tagħha tbigħat ftit min nies biex il-kelma tiegħu setat tilħaqhom iktar. Il-mezzi ta' komunikazzjoni hekk inħosshom jien ibeduna ftit minn xulxin għax fil-fatt maħniex qrib bihom mhux hekk, jekk jien niċċettja ma' ħabibti jien m'iniex fid-dar tagħha qiegħda l-bogħod minnha, imma l-kemm qiegħda l-bogħod fil-verità niġi ħafna aktar qrib għaliex nista' nkun preżenti magħha f'tant mumenti illi kieku ma nistax inkun. U allura eżis semmija nħeġġiġkom ħafna intom li tużaw xi networks. Ħalluhom ikunu d-dgħajsa li fuqhom Ġesu jista' jitla biex iwassal il-kelma tiegħu. Ix-xed ħsib tajjeb, ix-xerja xi silta mill-kelma t'Alla. Ibagħtu messaġġ b'kuraġġament mibni fuq il-kelma t'Alla. Dawn mhux affarijiet kbar jekk aħna nużawhom mal-ġid. Dawn mhumiex id-dgħajsa li Ġesu qed jistedinna nużaw illum. Kemm għandna bżonn eżis semmija nużaw anki t-teknoloġija tal-lum b'mod sabiħ, pożittiv. Inħallu l Ġesu jitla fiha ħalli jilħaq tant u tant nies kif għamel bid-dgħajsa ta' Pietru. Ejjew nirriflettu wkoll x'kienet tfisser għal Pietru l-esperjenza li jagħmel ta' qabda kbira ta' ħut. Naħseb l-esperjenza ta' Pietru kienet esperjenza qawwija ħafna. L-ewwel ħaġa li lem mill-aspett spiritwali li għandha għal Pietru fissret li Ġesu provdilu l-ikel. Meta qabad qabda kbira ta' ħut, għax dan kien għamel lejli statu ma qabad xejn, allura umanament kellu bżonn lil-ħut u Ġesu provdijulu. Mela fuq l-ewwel livell din kienet il-providenza tal-ħajja ta' kuljum. Pietru hawnhekk jesperjenza il-qawwa tal-providenza. U jien f'ħajti għamilt esperjenza tal-providenza. Il-mulej veru jipprovdi, veru jieħu ħsieb jagħtina l-affarijiet li għandna bżonn. Ma jipprovdix iż-żejjed imma jipprovdi dak li aħna għandna bżonn. Xi kultant daqsxejn ekstra biex tagħti imma veru il-mulej jipprovdi. U kemm għandna bżonn aħna nitalmu inkunu strument tal-ġenerożità u providenza fidejh.
It-tieni esperjenza li jagħmel Pietru tal-qabda kbira ta' ħut għandha dimensjoni qawwija spiritwali li kienet tmiss b'mod iktar profond mal-mixja ta' Pietru. Ġesu fl-aħħar jgħidlu nagħmlek sajjied tal-bnedmin. Allura Ġesu fil-bidu qed jagħtih esperjenza qawwija ta' Pietru x'mhux kapaċi jagħmel. Rajna ma kienx kapaċi jaqbad il-ħut, anke jekk tħabat ħafna u jagħmel lejl sħiħ, imma fl-istess ħin qed jagħtih esperjenza qawwija ta' Ġesu x'kapaċi jagħmel permezz ta' Pietru. Ja importanti li hija l-esperjenza sħiħa ta' Pietru. Mhijiex biss ta' Ġesu x'inhu kapaċi jagħmel, imma ta' Pietru x'mhuwiex kapaċi jagħmel u dawn it-tnejn flimkien li Pietru mhux kapaċi imma flimkien ma' Ġesu isir kapaċi għamlu lil Pietru dak li sar Pietru wara. Għaliex din l-esperjenza Pietru kellu bżonna il-qudiem. Pietru kellu jirrealizza is-semmija illi kull darba li huwa jaffronta lilu nnifsu Ox mhux kapaċi pereżempju Pietru ikun fidil lejn Ġesu. Tantu hekk illi fil-mument tal-passjoni Pietru jiġħad lil Kristu. Bħalma issa ma kienx kapaċi jagħmel is-sajda tal-ħut waħdu. ċoe Pietru Ġesu imexxih biex jaraf dejjem u kemm hu limitat. Kemm hemm affarijiet li hu mhux superhero. Pero fl-istess ħin Ġesu juri lil Pietru illi jekk hu jafda lilu lil Ġesu dan Ġesu jagħmel meravilji permezz ta' Pietru. U naħseb din hija waħda mit-talamiet kbar li Pietru kellu jieħu. U li aħna eżis semmija il-kol kemm aħna għandna bżonn ukoll nitalmu din il-lezzjoni importanti. Ejjew ma neħlux fuq dak li aħna maħniex kapaċi nagħmlu, kieku lista taf kemm hija twila. Ma tispiċċa qatt. Kieku nagħmlu lista x'maħniex kapaċi nagħmlu ma tispiċċax. Imma kieku niffukaw mhux fuqna, mhux fuq id-djufija tagħna, mhux fuq il-limitazzjoni tagħna, mhux fuq kemm jien minix kapaċi, imma Alla x'inhu kapaċi jagħmel fija. Allura hija tremenda. Nitalmu minn omna Marija eżis semmija propju din hija l-kelma li żammita i-granfata Malla għax l-anġlu jgħidilha għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Marija kellha tistrieħ mhux fuq ix kienet kapaċi tagħmel imma fuq dak li Alla kien kapaċi jagħmel fiha. U din hija sorpriża sabiħa eżis semmija. Din tagħmilna differenti lilna l-insara. Aħna l-insara il-qalba mhijiex kemm aħna nosservaw il-liġijiet tal-Knisja u l-kmandamenti eċċetera, mhix dik, mhix għax hija ħażina, imma dik mhix fiċ-ċentru. In-nisrani u int fiċ-ċentru tagħna mhuwiex it-tajjeb li nagħmlu, in-nisrani l-qalba tiegħu hija xi ħalli l-Alla jagħmel fih. Mhux hu x'jagħmel għal Alla, imma Alla x'jagħmel fih u din eżis semmija hija l-aħbar it-tajba. Ħaġa oħra li Pietru kellu jitgħallem minn din l-esperjenza li jagħmel ta' qabda kbira ta' ħut kienet mhux biss Alla x'inhu kapaċi jagħmel, imma li jobdi l-kelma. Pietru jgħidlu għax qed tgħidha int jien nitfa' xbik fil-baħar. Iva, nitfa' xbik fil-baħar nerġa', ċoe Alla lest li jagħmel xi ħaġa fija. Dik x'jagħmelu, imma Alla ma jagħmilx tricks, ħafna minna aħna rridu li l-mulej jagħmel l-affarijiet u aħna x'nagħmlu. Alla jrid eżis semmija li aħna nobdu l-kelma tiegħu. Mistoqsija żgħira, forsi qed titlob xi grazzja bħalissa fil-ħajja tiegħek, dak il-mulej x'jista' jagħmel, imma int qiegħed qiegħda tobdi l-kelma tiegħu. Qiegħed qiegħda f'relazzjoni ma' Ġesu, jew iridu lil Ġesu li jtina dak li rridu ċumpaq li jiena ma nagħmel xejn u tinħares lejh, nistennieh li jaqla lil grazzi kollha li għandi bżonn. Eżis semmija, infaqru ħafna relazzjoni tagħna Malla meta nħarsu lejha b'dan il-mod. Il-miraklu jiġri, imma jiġri frott l-ubbidjenza ta' Pietru kif smajna. Tant mirakli jiġru frott il-ħnina t'Alla u l-ubbidjenza tal-bniedem lejn il-kelma t'Alla.
jekk rridu nesperjenzaw iktar il-qawwa talla, nigranfaw miegħu kif għamlet il-folla fis-silta li qed nirriflettu fuq allum u nobdu b'entużjażmu il-kelma talla. Nimxu fuq dak li għallimna Pietru meta qal għax qed tgħidha int mulej. Naħtfek fil-kelma. Għanna din il-fidi eżis semmija, jekk le ma naqtawx qalbina, il-fidi hija rigal nitolbuha bil-ħerqa lil mulej. Nidħlu f'relazzjoni ma' dan Ġesu, naqtfu miegħu fil-font ejjew verament nobdu l-kelma propju għax qala hu kif tallimna llum meta Pietru flimkien mal-oħrajn nobdew lil Ġesu. Qabdu kotra kbira ta' ħut, imbagħad x'għamlu. Il-kelma tgħidilna telqu kollox u marru warajh. Aħna wkoll jekk nobdu nesperjenzaw il-bidla jekk il-ħelsien li ġib fina l-kelma talla li teħlisna minn dak li għaddi biex taqqadna ma' dak li hu il-ħajja ta' dejjem. Nesperjenzaw dak li qal San Pawl li noddu kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fli narfu lil Kristu Ġesu. Insellem u li ringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.